Id-depożiti tal-klijenti mal-banek domestiċi ewlenin iżdied b'mod konsiderevoli. U fi kliem James Bonello, Segretarju Ġenerali tal-Malta Bankers Association, dan hu sinjal ta' fiduċja u konfidenza fost il-pubbliku. Il-qabża kbira fid-depożiti huma flus tan-nies, jiġifieri il-flus fl-idej żdiedu. U min-naħa tal-banek jindika fiduċja sħiħa fis-saħħa tal-banek u t-trust li għandhom id-depożitaturi fil-banek li jpoġġu flushom mal-banek. Bżieda ta' 6%, id-depożiti laħqu 16 biljun u nofs is-sena li għaddiet, meta s-sena ta' qabel kienu 15.4 biljuni. Bekk id-depożiti fil-banek kollha jammontaw għal 22.8 biljun euro. It-total kombinat tal-karta tal-bilanċ ta' 7 banek domestiċi ewlenin li għandhom l-aktar rabtiet b'saħħithom mal-ekonomija domestika kien ta' 19.8 biljuni fit-tmiem l-2015. Fl-2014 kien ta' 19.1 biljun. Intqal ukoll li l-banek domestiċi ewlenin komplew jappoġġjaw b'mod attiv l-iżvilupp u tkabbir tal-ekonomija Maltija billi pprovdew faċilitajiet ta' kreditu lis-settur domestiku u lin-negozji. Dan laħaq id-9.4 biljun euro fit-tmiem l-2015. Is-self lill-individwi biex jixtru residenza kien pjuttost b'saħħtu u f'Diċembru tal-2015 laħaq 3 biljun punt 9. Dawn iċ-ċifri u oħra jikkonfermaw dak li ntqal fir-rapport dwar il-kompetittività globali għall-2015-2016 fejn il-Forum Ekonomiku Dinji poġġa lil Malta fil-15 post minn 140 pajjiż li ġew mistħarġa f'termini ta' saħħa fis-sistema bankarja tagħha. Punt pożittiv ukoll għall-ekonomija Maltija. Is-settur bankarju huwa għandu rol importanti biex jiffinanzja l-iżvilupp tal-ekonomija billi jsellef lill-intrapriżi u anke lill-individwi. Allura huwa żejt li jżomm il-magra tal-ekonomija iddur. U din hija ħaġa tajba pożittiva għal kulħadd, huwa tajjeb għall-pajjiż, huwa tajjeb għall-imprenditturi, huwa tajjeb għall-ħaddiema li jsibu iktar opportunitajiet tax-xogħol, huwa tajjeb għall-banek għax meta l-ekonomija sejra tajjeb, il-banek stess sa jmorru tajjeb u sa jiżdied il-lieħ tagħhom. Bil-kontra jekk l-ekonomija tistaġna u tmur lura sa jħossuha il-banek u kulħadd